Illum se nibdew sensiela ta' tagħlim ġdid u dina s-sensiela ddeċidejna li nsemmuha mingħajr il-qdusija ħadd ma jara lil Mulej. Din hija skrittura li ħaniddiskutu, ħanitkellmu fuqha, imma mhijiex l-uniku skrittura li nsibu fuq ix nitkellmu għaliex dina l-iskrittura ġejja minn ħafna skritturi oħra li se niddiskutu f'dan il-programm. U bħalma issa bdejtu tindunaw it-tagħlim tant huwa vast, it-tagħlim tant huwa kbir, tant hemm tagħlim qarrieq illi rridu innatfu minn ġol imħuħ il-qlub tal-poplu illi programm wieħed mhux qed ikun biżżejjed biex inkunu nistgħu waslu dak il-messaġġ li tant nixtiequ li l-poplu jisma' biex ikun jista' jarbel iż-żewġ naħat tal-munita. Qatt tisimgħu qampina waħda ħbib tiegħi. Għax ma tintom tisimgħu qampina waħda temnu dak li ħadd tisimgħu. Illum hemm skużi inna ngħidulkom hemm l-internet, hemm il-mezzi fejn tfittxu il-verità qiegħda hemm, tfittxuha. U mbagħad tkunu kapaċi tiddixxernu intom x'in il-verità hux dak li qed taqraw jew dak li qed tisimgħu. Ejja ħalli niftħu il-programm tagħna bħalma tafu qed ngħidu isma' mingħajr il-qdusija ħadd ma jista' jara wiċċ il-Mulej. U allura l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu nispjegaw x'inhi l-kelma qdusija għaliex aħna il-fatt li aħna Maltin imweldin ġo poplu Kattoliku u Ruman għalina qaddis wara dak ix-xaħat li l-Knisja Kattolika taħta ma nafx kemm il-100 sena wara mewtu għax ikun ħajja tajba ħanajdu hekk u allura jiddikjaraw qaddis. Dinha mhijiex biblika. Il-kelma qaddis fil-Bibja hija xi ħaġa differenti, xi ħaġa li tfisser ħafna aktar minn hekk u se toħodna fuq dan il-vjaġġ ta' dan il-programm sabiex naraw x'inhi qdusija u kif ngħixu ħajja ta' qdusija. Għaliex qdusija hija stil ta' ħajja li aħna ngħixu meta nkunu obbedjenti lejn il-kelma tal-Mulej. Hemmhekk inti ssir qaddis. L-istess bħalma waqarriq it-tagħlim fil-Knisja Rumana Kattolika nsibu mbagħad it-tagħlim fil-Knisja Evanġelika dik li msejħa Kristjana jew inkella Protestanta illi ħafna jgħidu issa li tajt ħajtek lil Ġesu inti sirt qaddis. Le xejn minn dan inti ssir qaddis meta tibda timxi wara Jaxua. Inti ssir qaddis meta tibda tobdi lil Jaxua. Inti ssir qaddis meta tibda tisma' l-istruzzjonijiet u timxi ma' l-istruzzjonijiet tal-kelma ta' Alla. Mela qed ngħidu li qaddis tfisser ukoll is-separat. X'jiġifieri is-separat? Is-separat minn dak kollu li huwa ħażin għax jekk inti ħatimxi mal-kelma ta' Alla, jekk inti ħatimxi mal-istruzzjonijiet ta' Alla, allura inti issa is-separat mid-dinja. Issa inti m'intix parti minn din id-dinja illi Jaxua stess qal meta kien qed jitlob għalina Jaxua qal li aħna qegħdin fid-dinja imma maħniex ta' din id-dinja għalaqas hekk suppost. Għaliex? Għax aħna suppost li aħna is-separati. Imma kif inkunu separati? X'irridu nagħmlu biex inkunu separati? Din mhix xi ħaġa illi xi ħadd tifaqqa sabaħ u jiġi separat. Is-separat qaddis hija forma stil ta' ħajja. Huwa mod li inti timxi mal-istruzzjonijiet tal-Alla u meta qed timxi mal-istruzzjonijiet tal-Alla ssir qaddis, issir is-separat. Is-separat mill-kumplament tad-dinja li ma tafx il-Alla u daqstant mhix maqtuha u separata biex tkun ta' Alla, imma hija s-separata minn Alla. U hawnhekk fejn għandna l-problema x'hekk inti tajt li inti Kristjan, tajt li inti Roman Kattoliku u għadek timxi f'diżubbiżjenza lejn l-istruzzjonijiet tal-Alla, inti għadek maqut mad-dinja is-separat minn Alla u m'intix qed timxi mal-istruzzjonijiet tiegħu u allura is-separat għal Alla dik hija d-differenza. Fejn insibu daw l-istruzzjonijiet sabiex inkunu nistgħu ngħixu ħajja qaddisa u l-ktieb tal-Levitiku huwa ktieb importanti ħafna wieħed mill-ħames kotba ta' Mosè fejn fih Alla tagħna l-istruzzjonijiet tiegħu kif għandna ngħixu. Jekk inti tkun taf x'għandek tagħmel biex tgħix ħajja li toġob il-Alla u allura tkun maqtuħ u separat imqaddes għalih, tittara x'qed jgħid il-ktieb
tal-Levitiku. U aħna ħanibdew l-istudju tagħna minn kapitlu 19, għaliex kapitlu 19 huwa fejn insibu il-kodiċi ta' kif għandna ngħixu ħajja qaddisa. Jiena nħeġġiġkom taqraw il-ktieb tal-Levitiku, ibdew waqrawh mill-bidunet, ftakru li kien il-bniedem li għamel il-numri tal-kapitli u tal-vrus fil-Bibja u għaldaqstant il-ktieb tal-Levitiku jibda mill-ewwel sentenza tiegħu, mill-ewwel vers tiegħu. Allura nħeġġiġkom jekk intom ħataqraw il-ktieb tal-Levitiku, aqrawh mill-bidu. Ħodu n-noti ta' dak li ħanidulkom aħna biex meta taslu għalihom tkunu tafu fejn qegħdin u anke taraw xi vrus oħra li qed jirreferu għalihom fl-istess ktieb, forsi ma nkunux qed insemmuhom aħna. Imma f'dana kapitlu 19 insibu kif għandna nimxu sabiex ngħixu ħajja qaddisa. U għalhekk Alla għal nisma' għandkom dan il-ktieb. Il-Bibja mhix sempliċement ktieb li taqra bħala storja. Hija l-istruzzjonijiet li Alla tagħna biex inkunu nistgħu nimxu fil-mixja tiegħu, biex inkunu nistgħu nimxu fi-triqatu. U ħafna jaħsbu li speċi tkun qaddis għax tħobb il-proxmu tiegħek. Tagħmel sew u hekk għandek tagħmel, għandek tħobb l-Alla b'qalbek kollha, b'moħħok kollu, b'ruħek kollha, u tħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek mhux qed ngħidu li da mhux veru, mhux tajjeb, anzi hekk trid tagħmel. Ma da mhuwiex biżżejjed. Trid tkun taf xi ġifieri tħobb il-Alla u tħobb il-proxmu. Għandek kmandamenti dejjem nedulkom aħna pereżempju nieħdu l-10 kmandamenti. Minn kmandament 5 sa 10 huma kif tħobb il-proxmu tiegħek. Minn kmandament 1 sa 4 huwa kif tħobb lill-Alla. Ma mbagħad bħalma ħanaraw f'dan is-sensiera ta' programmi hemm istruzzjonijiet, hemm liġijiet, hemm kmandamenti li Alla għalilna biex inżommu biex nibżgħu anke għal saħħitna. Għax x'jiswa li tħobb il-proxmu, x'jiswa li tħobb il-Alla, imma ma tieħux ħsieb saħħtek. Ma jkun qed jiswa xejn. U Alla li hu l-kreatur tagħna, Alla li hu dak li ħalaqna jaf x'inhu tajjeb għalina, tagħna istruzzjonijiet ta' anke x'għandna nieklu. X'għandna nagħmlu biex nibżgħu għal saħħitna. Għax hu ħalaqna u jaf x'għandna bżonn. Ejja ħalli nibdew il-programm tagħna bl-ewwel skrittura. Għandna ħafna skritturi għalikom. Issa terġgħu tisimgħu it-tagħlim u kull darba tagħmlu post u tfittxu fil-Bibja u timmeditaw. Immeditaw fuq li qed tisimgħu. Inkella ikdbu l-iskritturi intom u tisimgħu bħalissa ħalli tkunu tistgħu tfittxu dak li qed ngħidulkom. Bħalma dejjem qedilkom fit-tagħlim tagħna ħbib tiegħi qatt toqgħodu fuq il-bniedem. Ftakru li dak li hemm miktub huwa l-Vanġelu, dak li hemm miktub huwa l-kelma tal-Alla mhux x'jgħid il-bniedem. Mela jekk dak li qed jgħid il-bniedem mhux kongrugenti ma jaqbilx, mhux jimxi jitfit ma dak li qed jgħid tal-Alla, allura aħna ngħidu miskin il-bniedem għax huwa imqarraq u għax huwa mqarraq iqarraq bin-nies. Imma Alla mhux qarriq, Alla ma jqarraq bħadd l-istruzzjoni tiegħu qegħdin hemm għalina. Iftħu il-Bibja tagħkom f'Levitiku kapitlu 19 u ħanibdew minn vers 12. U naraw il-Molej qed ikellem il-Mosè qed itih l-istruzzjonijiet ta' kif Iżrael, il-poplu tiegħu għandu jkun poplu imqaddes, maqtuħ is-separat, dik li tfisser qaddis, maqtuħ is-separat għal Alla. U Levitiku 19 vers 12 jaqra hekk. U l-Molej kellem lil Mosè u qallu: Ejt lil-ġemgħa kollha ta' Awliet Iżrael, għandkom tkunu qaddisin, għax qaddis jien il-Molej Alla tagħkom. Issa forsi ħafna jgħiduli ma dan l-Iżrael qed jgħid mhux lilna, aħna dejjem nirreferukom għat-tagħlim li għandna fuq il-website tagħna messianicmalta.org, morru u simgħu dan it-tagħlim illa li xħbib tiegħi aħna parti minn Iżrael. Aħna fera ta' żebbuġa salvaġġa imlaqma ma' siġra naturali li huwa l-poplu ta' Iżrael. Moqogħdin f'Jaxua fil-kelma tal-Alla magħmula bniedem. L-istruzzjonijiet li Jaxua tagħmel fuq il-Muntanja Sinaj, meta ta' l-istruzzjonijiet fil-ktieb tal-Levitiku huma l-istess istruzzjonijiet li talilna. Ejja ħankomplu. Qed naraw mela għalax qal il-Molej, ejt il-ġimgħa kollha ta' Awliet Iżrael, għandkom tkunu qaddisin għax qaddis jien il-Molej Alla tagħkom.
Mela, għandkom tkunu qaddisin qed jgħidilna Alla, huwa kmandament. Tgħid li Marti mhuwiex wieħed mill-10 kmandamenti li tkun qaddis huwa l-10 kmandamenti kollha f'daqqa. Meta inti tagħmel l-10 kmandamenti, inti qed timxi fil-qdusija. U ejja naqtawa din illi ma tistax timxi mal-kmandamenti tal-Alla, ejja naqtawa illi ma tistax ma tagħmilx ġnub. Nafu x'inhu t-talim hemm barra illi kulħadd dineb u ma tistax iżomm il-liġi għax kulħadd dineb. Mu veru xejn, daħna dejjem ngħidulkom Marija instabet ġusta fajnejn Alla x'dejjem imxiet mal-liġi kif suppost, Zakkarija u l-mara tiegħu instabu ġusti fajnejn Alla għax dejjem imxew mal-liġi tal-Alla kif suppost. Allura inti ma tistax timxi mal-liġi tal-Alla kif suppost. Mela Alla jimxi b'żewġ riga ma' żewġ persuni, ma' Zakkarija u Marija ħajmxi mod u miegħek ħajkejjel b'xi riga differenti, le. Bħalma mxew dawk nistgħu nimxu aħna. Imma x'qed ngħidu huwa kmandament għandkom tkunu qaddisin, jiġifieri għandkom timxu mal-istruzzjonijiet tiegħi. Emmi qed tara, jiġifieri Alla kiddieb għalilna kunu qaddisin imxu mal-istruzzjonijiet tiegħi. Imma ma tistgħux timxu mal-istruzzjonijiet tiegħi ta'. Id-displaċini dana mhux l-Alla li nemmen fih. L-Alla li nemmen fih li huwa l-Alla tal-Bibja huwa dak Alla li qalilna isma'kom l-istruzzjonijiet imxu magħhom. U laqalilna jekk Alla nistgħu nimxu magħhom. Huwa kmandament. Qed jordnanna l-mulej. Kunu qaddisin għax qaddis jien, ġifieri x'qed jgħid Alla. Jiena separat, jiena maqtuħ, jiena ma jistax ikun id-dnub ħbejja. Mela inti tkun is-separat, inti tkun maqtuħ, inti tkun qaddis biex tkun tista' tara wiċċ il-mulej. Inkella bid-dnub inti qatt min tara wiċċ il-mulej. U jekk inti min tixtimxi mal-istruzzjonijiet tal-Alla, inti qed tgħix fid-dnub. Qed tmur kontra dak li Alla qed jgħidlek biex tagħmel. Il-qdusija ħbib tiegħi huwa il-mira, il-gowl li rridu naħdmu għalih. Irridu naħdmu għaliha. Mhix xi ħaġa li nitwildu biha, il-qdusija hija xi ħaġa li meta inti tiskopri il-kelma tal-Alla u tibda taqra, tibda timxi magħha. U hemmhekk tibda tikber il-qdusija fik. U iktar ma timxi mal-kelma tal-Alla iktar tikber fil-qdusija, iktar timxi lejn il-perfezzjoni. Il-kelma tal-Alla tuża dik il-kelma kunu perfetti, meta jgħid kunu qaddisin dak li qed jgħid Alla kunu perfetti. Issa nafx qed tgħidu ma nistgħux inkunu perfetti, nerġa' ngħid Marija kienet u sabat grazzja f'għajnejn Alla. Zakkarija kien tajt il-kelma. Kien perfett, kien ġust. Noè kien perfett, kien ġust. Abram, ħa nitkellmu fuq nerġgħu l-Abram. Kien perfett, kien ġust. Allura inti ma tistax tkun perfett u ġust. Jekk u hekk naf li dak li ħanajt issa ħana ngħidu l-qudiem, jekk inti taħseb li ma tistax timxi mal-kelma tal-Alla saqsi lek innifsek. Veru għandek l-Ispiritu Santu jgħammar fik, imma dak huwa talim li għandna f'din is-sensiela iktar il-qudiem. Forsi f'dan il-programm ukoll, imma jekk naslu għal dak il-punt insemmuh. Ejja ħankomplu. Mela qed naraw li Alla tagħna kmandament biex inkunu qaddisa, għax hu qaddis. Qed jgħidilna isseparaw irwieħkom, tiqpawx parti mid-dinja. Ħadkunu tiegħi, ħadkunu l-poplu tiegħi, ħadkunu wliedi. Araw. Levitiku kapitlu 20 għax Alla jikkonferma aktar minn darba dak li qed jgħid meta qed jgħidilna biex inkunu qaddisa ta'. Mhix xi ħaġa li Alla jsemmi darba di biex żgur tidħol ġo moħħna li aħna kapaċi nkunu qaddisin, Alla jirrepeti ħafna iktar minn darba. Levitiku kapitlu 20, vers 26. U tkunu għalija qaddisin għax qaddisien il-mulej u għażiltkom minn fost il-popli biex tkunu tiegħi. X'inhu l-iskop li aħna bħala poplu nkunu qaddisin? Biex aħna nkunu tiegħu. Hawnhekk jaqa' l-argument kollu li isma' dak l-istruzzjonijiet lill-Iżrael biss tom Alla, ġifieri Iżrael biss il-poplu tagħna, jiġifieri inti m'intix wieħed mill-poplu tagħna, imma jekk inti wieħed mill-poplu tagħna tkun qaddis, hekk qed jgħidlek Alla. Dak hu l-iskop li aħna nkunu qaddisa biex nkunu parti minn Iżrael, nkunu parti mill-poplu ta' Alla.
Levitiku 20, vers 26, aqrawh. U tkunu għalija qaddisin, għal min ħankunu qaddisin? Għal mulej. Xiġifieri, ħankunu separati, irridu nkunu maqtuħan, għal mulej. Għax qaddis jien il-mulej. U għażiltkom minn fost il-popli biex tkunu tiegħi, qed jażilna u qed jgħid nisma' intom tkunu l-poplu tiegħi, jara għandkom daw imxu dal-istruzzjonijiet. U intom qed tgħidu asma' aħna rridu nkunu l-poplu tiegħek. Ma rridux nimxu mal-istruzzjonijiet, hekk qed tgħidlu lil-mulej. Dan u t-talim li qed joħroġ minn ġol Bibja, minn ġol knejjes moderni llum li jgħidu li m'għadniex taħt il-liġi tal-Alla. Nerġa' ngħid, x'inhu l-iskop li nkunu qaddisa? Biex inkunu tiegħu, biex inkunu tal-mulej u liedu. U tafu x'semmejni għad is-sensiela illi minna l-qdusija ma nistgħux naraw il-mulej. Kien hemm ħafna titli x'nistgħu intuha, imma ikun hemm ħafna min jgħidilna intom tippritkaw wisq minn fuq it-Testament l-Antik. Ħbib tiegħi, jiena ma nemminx li fil-Bibja hemm it-Testament l-Antik u hemm it-Testament il-ġdid. Jiena hija l-Bibja huwa ktieb wieħed paġna vojta fin-nofs illi tissepara żewġ kotba. Jew żewġ volumi, xi ħaġa li għamel il-bniedem. Neħħi dik il-paġna l-vojta min-nofs u inti għandek volum ta' kotba set wieħed. Imma għal dawk li jgħidu isma' dan għat-talim tat-Testament l-Antik, ejja ħanaraw x'qed tajt littra lil-Lut. Ejja ħanaraw x'kiteb l-awtur f'littra lil-Lut. Littra lil-Lut kapitlu 12 vers 14. Ma ninsewx, illi ħafna jgħalmu li din l-ittra hija miktuba minn Pawlu. U ħafna jgħidu li Pawlu jgħidilna li m'għadniex taħt il-liġi, mela ejja naraw x'qed jgħid f'littra lil-Lut. Kapitlu 12 vers 14. Fittxu li żommu islim ma' kulħadd u li jkollkom il-dusija li mingħajrha ħadd ma jara lil-mulej. Mela x'qed jgħidilna Pawlu ma qed jgħidilna ara li jkollkom il-dusija. Mhux l-istess ħaġa li Alla qal fl-Antik Testament kunu qaddisin. Mhux l-istess ħaġa mela Pawlu qed jikkwota it-Tora. Pawlu għed diġà qed jikkwota l-liġi tal-Alla. L-istess ħaġa li Alla qal fit-Tora, Pawlu qed jirrepetiha fl-ittra lil-Lut. Qed taraw kif it-Testament il-ġdid ma jikkontradixxix it-Testament l-Antik ħbib tiegħi ta'. U t-Testament l-Antik ma qed fl-ebda gwerra jew ġlieda mat-Testament il-ġdid huwa ktieb wieħed kelma waħda ma tinbidel qatt. Qed naraw Pawlu qed jgħid l-istess ħaġa li Alla qal lill-poplu tiegħu. Diġà għedna x'inhi dusija? Dusija li nkunu isseparati mid-dinja, dak li qed jgħid Pawlu. Inżommu u nimxu mal-kelma ta' Alla. Għaliex għax aħna nafu li d-dinja ma tafux il-Alla. Mela biex inti tkun maqtuħ is-separat mid-dinja tkun taf il-Alla, jekk inti għadek ma tafx il-Alla, inti għadek parti mid-dinja. Id-dinja taf b'Alla imma ma tiġ tobdih. Mela jekk inti taf b'Alla u ma tiġ timxi mal-istruzzjoni tiegħu għax inti tajt forsi li Kristu għal liġi, allura inti ma qed tagħmel xejn differenti minn dak li qed tagħmel id-dinja. U allura l-istess bħad-dinja inti m'intix maqtuħ m'intix isseparat għal Alla imma inti maqtuħ isseparat minn Alla. Għaliex għandna nagħmlu sforz fin-naħa tagħna biex inkunu isseparati. Għandna nagħmlu l-isforz biex inkunu isseparati illa għaliex kif qed ngħidu id-dinja ma timxix mal-kelma tal-Alla. Huwa sforz ħbib tiegħi, sforz qawwi. Illa għaliex ħafna jiġu mkaxkra mid-dinja. Naf ħafna Kristjanin illi jgħidu li huma Kristjani imma msikin għadhom imqarqin, għadhom imkaxkrin mit-talim pagan tad-dinja. Pa dan il-programm qed jiġi rrekordjat fi żmien l-istaġuna dil-waħna tal-festi, fi żmien ta' Diċembru. U tara ħafna Kristjani jiċċelebraw minn għalihom festi pagani, minn għalihom qed jagħtu qima lill-Alla bihom. Meta Alla qed jgħidilna kunu isseparati. Imunix bħalma tqim id-dinja. Għaliex irridu nagħmlu sforz biex nimxu mal-kelma tal-Alla. Għax qegħdin fid-dinja u d-dinja ma timxix mal-Alla. U tkaxkarna magħha. Tinsewx Iżrael kien ġie mferrex mad-dinja. Illa għaliex
kien qed iqim l-Alla kif jaħseb hu mhux kif Alla ridu. U bħala kastik Alla ferrex l-Iżrael mal-poplu kollu. U x'qed jiġri qed naraw l-Iżrael illum jiġi mkaxkar mad-dinja. Imma l-Mulej fil-ħnina kbira tiegħu, fil-grazzja kbira tiegħu, qed jerġa' jsejħilna lura. U qed nisimgħu l-għajta tiegħu, qed nisimgħu l-vuċi tiegħu, u ħafna qed jerġgħu jiġu lejn il-Mulej. Meta ngħid qed jerġgħu jiġu lejn il-Mulej, mhux isiru Kristjanità bħalma tisma' ħafna fuq Facebook. Eluf ta' Musulmani taw ħajjithom il-Mulej, jekk toqgħod tara kemm il-wieħed jgħid li ħafna eluf ta' Musulmani taw ħajjithom il-Mulej, kieku llum ma fadalx Musulman wieħed. Imma mhux dik il-ħajja li tkun qaddis is-separat, li tkun qaddis is-separat huwa li temmen f'Jaxuwa u għax temmen Jaxuwa timxi kif mexa hu. Bħalu tittimxi. Għalhekk ġie Jaxuwa fid-dinja biex jorina kif nistgħu nimxu l-istruzzjonijiet tal-Alla. U jekk Iżrael ġie kkastigat, il-poplu tal-Alla ġie kkastigat u nferrex mad-dinja kollha. Min inti biex taħseb li tista' tikser il-liġi tal-Alla u xorta ħatara l-wiċċu. Dak li Alla qal għadu jott illum ħibtiegħi u jibqa' jott għal dejjem. Il-Qdusija hija xi ħaġa li għandna bżonn sabiex inkunu nistgħu naraw il-Mulej. Hekk qed jgħidilna l-awtur tal-Ittra l-Lut, hekk qed jgħidilna f'dal każ l-Apostlu Pawlu. Mingħajr il-Qdusija ma tistax tara wiċċ il-Mulej. U llum sikwit nisimgħu fil-knejjes pereżempju li nisma' illum m'għadniex taħt il-liġi ta' Alla kif hemm miktuba fit-Testament l-Antik. Ħafna jgħidu isma' illum il-liġi tal-Alla ma dixtot, illum Kristu waqqa l-liġi, Pawlu qalilna li m'għadniex aktar taħt il-liġi ma taħt il-grazzja. Tafu xi ħbieb tiegħi. Taf li Pietru ma jaqbilx ma daw in-nies li jgħidu hekk. Ejja ħanaraw x'għandu xi jgħid l-Apostlu Pietru. Għax hekk għattilkom jien studjaw, qarblu, talmud dixxernu, mhux tisimgħu lil xi ħadd minn fuq pulptu jgħid xi ħaġa u nqogħdu Amen, Halleluja. U qed niġu mqarqin u qaqqas nafu. Ejja ħanaraw x'qal Pietru fl-ittra tiegħu fl-ewwel ittra li Pietru kiteb lill-poplu tal-Alla. Ħammorru fl-ewwel kapitlu versi minn 14 sa 16, 3 vrus kollox, ejja naqrawhom. Bħala wlied ubbidjenti. U ubbidjenti ħan nitkellmu fuqha x'jien għamilta lajn taħta biex tiġbidli l-attenzjoni. Bħala wlied ubbidjenti. Timxux skont il-ġibniet ta' qabel meta kontu tgħixu fl-injoranza tagħkom. Vers 15. Iżda bħalma qaddis u dak li sejħilkom kunu intom ukoll qaddisin fl-imġiba tagħkom. Hawnhekk erġajt immarkajt il-kelma ħanitkellmu fuqha. Vers 16. Għax hu miktub, u erġajt immarkajta di ħanitkellmu fuqha. Kunu qaddisin għax qaddis jien. Mela, ħanibdew mill-aħħar biċċa x'qed jgħid Pietru qed jgħid hemm miktub. Fejn hemm miktub? Min fejn ġabha Pietru di? Pietru ġabha minn ġol liġi, Pietru ġabha minn ġot Torah, Pietru qed imexxina qed jgħidilna tridu tagħmlu dak li hemm miktub fit-Torah, l'hemm qed jiddiriġina. L'hemmhekk qed jippuntana Pietru. Hemm miktub kunu qaddisin għax qaddis jien. Mela, x'irrid nagħmel biex inkun qaddis? U hawnhekk nerġgħu nibdew minn vers 14. Bħala wlied ubbidjenti tkun ubbidjenti. Obbidjenti lejn xiex, obbidjenti lejn l-istruzzjonijiet tal-Alla, obbidjenti lejn il-kelma tal-Alla, obbidjenti lejn it-Torah, obbidjenti lejn dik li ħafna jsejħula il-liġi, jsejħula liġi biex mill-jom ibeżżew in-nies. Iva, Alla tiegħi għandu liġi, bħal m'għandu kull gvern f'kull pajjiż. Alla tiegħi għandu liġi għall-poplu tiegħu. X'in il-problema biex tifhimha di? U ma dik il-liġi irridu nimxu ħbieb tiegħi. Kunu intom ukoll qaddisin fl-imġiba tagħkom kollha. Kif ħankun naf x'inhi l-imġiba tajba? Pawlu stess qala di. Kieku ma kienx ċat-Torah, ma kontx inkun naf x'inhu tajjeb jew ħażin, ma kontx inkun naf x'inhu dnub, mela biex inkun naf x'inhi imġiba tajba, irrid nara x'qed tgħid it-Torah, irrid nara x'qed jgħidu l-istruzzjonijiet ta' Alla.
Iva, aħna ta' Messianic Malta nużaw il-klim Torah ħafna drabi, għaliex? Għax ħafna drabi il-predikaturi moderni jipprovaw beżżaw in-nies bil-kelma Torah. Il-kelma Torah ma tfisser xi ħlief istruzzjonijiet. Issa jekk inti ma tiġ toqgħod tal-istruzzjonijiet tagħna, dik affarijiet tiegħek ħabib. Imma aħna qed nagħmlu xogħolna. Aħna ma narxux il-widnejn biex imbagħad noħorġu jdejna ħa niġbru l-flus. Aħna l-messaġġ jogħġbok jew ma jogħġbokx ħawwasluh. Dik hija l-verità. Pietru stess qed jikkwota mit-Torah, qed narawha fit-Testament il-Ġdid, qed nerġgħu naqraw mit-Testament il-Ġdid. Mela qed naraw li Pietru li kien apostlu fil-kitbiet tiegħu fil-kitbiet apostoliċi qed jirreferi għal dak li hemm miktub fit-Torah. Allura issa x'se nagħmlu? Issa ħanarmuha l-ittra ta' Pietru? Le mhux tajba tagħdak qed jgħidilna biex nimxu mal-istruzzjonijiet tagħha nkunu qaddisa. Jekk ma timxix mal-istruzzjonijiet tagħha ma tistax tkun qaddis billi tagħmel Kristjan miktub fuq moħħok ma jfisser xejn. Billi tagħmel tatu ta' xi skrittura fuq ġismek ma jfisser xejn. Billi tagħmel xi salib tatu fuq ġismek ma jfisser xejn. Timxi mal-istruzzjonijiet ta' Alla. Ħbib tiegħi ħafna huma mqarqin. Ħafna huma mqarqin meta jgħalmu llum speċjalment jgħalmu llum aħna salvati bil-grazzja għax temmen f'Ġesu. Iva, inti salva għax temmen f'Jaxua, vera. Imma xi ġifieri temmen f'Jaxua? Tgħid li jiena Kristjan u toqgħod hemm? Le. Jekk inti temmen f'Jaxua, tittimxi bħalma mexa hu. Ara dan għadu kif qalu Pietru stess ta'. Bħala wlied ubbidjenti tgħixu skont il-ġibdiet ta' qabel meta kontu għadkom tgħixu fl-injoranza tagħkom għaliex konna ignoranti qabel. Għax jew ma konniex nafu x'inhu tgħid il-kelma tagħna, allura konna ignoranti fil-kelma tagħna, jew inkella bħalma ħafna dom ignoranti illum jollu jdejhom ammenu ħallelujja u ma jinteressahomx jistudjaw verament xi tgħid il-kelma tagħna. Għala x'qal Pietru, vers 15, iżda bħalma qaddisu dak li sejħilkom, issa inti temmen li Jaxua qed isejjaħlek. Għax jekk inti temmen li Jaxua qed isejjaħlek, jiena hekk nemmen, imma rax jgħid Pietru. Iżda bħalma qaddisu dak li sejħilkom, kunu intom ukoll qoddisin. Mela x'qed jgħid hawnhekk Pietru qed jgħid bħalma qaddisu huwa Jaxua li qed isejjaħlek, inti bħal Jaxua tkun qaddis. Mela tista' tkun qaddis, tista' timxi bħal Jaxua. Anke Pietru qed jgħidilna hekk, allura issa Pietru giddieb narmuha l-ewwel ittra ta' Pietru għax fil-każ jekk Pietru huwa giddieb narmu t-tieni ittra wkoll. Kemm ħanarmu kodba mill-Bibja issa għaliex għax ma jaqbilx għal widnejna dak it-tagħlim. Imma din hija l-verità ħbib tiegħi. Din hija l-verità. Ħafna mqarqin, iva. Ħafna mqarqin għax jgħidu isma' inti llum kull ma tittamel temmen f'Ġesu, temmen f'Jaxua. Ħafna qabel ingħatat it-Tora, ħafna qabel Alla tal-istruzzjonijiet tiegħu fuq il-muntanja Sinaj, Jaxua, it-Tora kienet diġà qiegħda hemm. Mill-bidunet. Mill-bidunet it-Tora kienet qiegħda hemm, kienet it-Tora illi tkellmet. Kien Jaxua illi tal-istruzzjonijiet u d-dinja saret. Jaxua huwa l-kelma talla. Kien u li ordna x-xemx, issir u titla fil-ħodu u tinżel fil-għaxija. Kien u li appoġġa l-qamar biex jiddi bil-lejl. Kien u li għamel il-kwikeb u jaf kull waħda x'jisimha. U bħalu rridu nimxu. Bħalma kien qaddisu, Pietru qed jgħidilna imxu bħalu. Tinsewx, it-Tora kienet hemm mill-bidu net. U kif nafuha din? Ħanerġgħu morru fil-kitbiet apostoliċi f'dak li ħafna jsejħulhom it-Testament il-Ġdid. Il-Vanġelu tal-Apostlu Ġwanni, l-ewwel kapitlu, l-ewwel vers. Fil-bidu kien il-verb jew il-kelma jiddependi x'verżjoni għandek. Jien għandi verżjoni mill-isbaħ mhux bil-Malti imma tiegħi tgħid illi fil-bidu kien it-Tora. U l-kelma kien ma' Alla. U l-verb kien Alla. U hu kien fil-bidu ma' Alla. Mela qed naraw il-kelma, it-Tora kienet ma' Alla, kien Alla.
kollox bih sar, it-telet vers, kollox bih sar u xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih u l-ħajja kienet id-dawl tal-bniedem. X'dejjem għadnilkom marru semgħu t-taħdidiet tagħna l-lezzjonijiet li għandna fuq il-Messianic Malta website. Araw x'inhi d-dawl. Il-kelma tal-li hija d-dawl. Mela x'inhi d-dawl tal-bniedem li Ġwanni qed jgħid vers 3 l-istess il-kelma tal-la, l-istruzzjonijiet. Mbagħad naraw jekk ninżlu vers li vers 14 jgħid il-kelma tal-la ġiet tagħmmar fostna. X'ġara? Il-kelma tal-la libsa tal-bniedem, il-ġisem tal-bniedem. U ġiet tagħmmar fostna. Jexua mu ħadd qajl il-kelma tal-la magħmula bniedem. Mela jekk tittimxu wara Jaxua, tittimxu wara l-kelma tal-la, wara l-istruzzjonijiet tiegħu. U ħansemmu x'huma l-istruzzjonijiet tiegħu. Naf li ħafna ħajkerħu wiċċhom, naf li ħafna mhux jaqblu magħna, imma il-verità hija l-verità ħbib tiegħi. U aħna ma ħanduru mal-ebda kantuniera, ma ħanamlu l-ebda kompromess fejn tidħol il-kelma tal-la għall-ebda raġuni. Ejja ħankomplu. Mela qed naraw li l-liġi tal-la it-Tora tilbes ġisem fil-ġisem ta' Jaxua. Jaxua huwa il-kelma tal-la, Jaxua huwa it-Tora, Jaxua l-istruzzjonijiet tal-la li ġi jammar fostna. Għalhekk fih hemm is-salvazzjoni kompleta. Mhux biss għax temmen fih, imma x'tittobdih. Ġi l-ewwel pereżempju għand il-Lut. Ila li ġie ewwel għand il-Lut, Jaxua. Ġi l-ewwel għand il-Lut, għax il-Lut għandhom il-kelma tal-la, it-Tora għand il-Lut qiegħda. Minn Żajon tittoħroġ il-verità, minn Ġerusalem, minn għand it-tribu ta' Ġuda huma lilhom ordna Alla, lilhom tom is-seta biex jindukraw il-kelma tiegħu minn għandhom iridu nitalmu għal-liġi tal-la. Għalhekk Jaxua mar għandhom l-ewwel għax huma kellhom il-kelma, lilhom rid juri l-ewwel kif ser nimxu din il-pass u mbagħad wara li Jaxua jitlaq huma kellhom jgħadduha lilna. Bħalma fil-fatt hekk jagħmlu għal min irid jisma'. Min-naħa l-oħra, dak huwa suġġett differenti imma nitkellmu xi darba fuq, aħna dawn in-nies iridu waslulhom il-Jaxua. U mbagħad hemm dawk li huma fin-nofs illi jemmnu f'Jaxua bħalma nagħmlu aħna ta' Messianic Malta nemmnu f'Jaxua u nimxu mal-istruzzjonijiet tal-la. M'għandniex problema nagħmlu għadi. Jekk ser nisseparaw lil Jaxua mit-Tora, qatt ma nistgħu naslu biex nifhmu min hu Jaxua. Jekk aħna ħamu distinzjoni bejn Jaxua u l-kelma tal-la, qatt ma nistgħu nifhmu l-kelma tal-la u qatt ma nistgħu nifhmu min hu Jaxua. Illa li Jaxua u t-Tora ma tistax tisseparahom qatt. Għalhekk qatt ma jista' jkun li tajt Jaxua waqqa' liġi. Jaxua ġi biex iwettaq il-liġi. Jaxua ġi biex jurina kif għandna nimxu mal-istruzzjonijiet tal-la. Huma ħaġa waħda, Jaxua u t-Tora ma tistax tisseparhom. Meta inti tisseparhom, ma tistax tifhimhom. Jiena ngħid jekk inti qed tisseparhom m'għandekx idea tal-iskrittura xi tajt. Ejja ħankomplu. Ejja ħammorru issa fil-ktieb ta' Iżajija, kapitlu 45, versi 5 u 6. Jaqraw hekk. Jien il-mulej m'hemmx xi ieħor ħliefi, m'hemmx Alla ieħor għajri. Jien ħażimtek għad li lanqas tafni biex minn titla x-xemx sa fejn tinżel il-bnedmin jarfu li m'hemm ħadd ħliefi. Jien il-mulej m'hemmx ieħor ħliefi. Kemm il-darba irid idum jirrepeti jenna l-mulejdi li huwa uniku, m'hemmx Alla ieħor bħalu. Dak li qed jgħidilna hawn jiena uniku, jien qaddis, jien isseparat, jien maqtuħ, ħadd mu bħali. Intom qed jgħidilna kunu bħali, kunu qaddisin għax jien qaddis. Qed taraw kemm sabiħa l-kelma tal-la. Meta toħodha fil-kuntest mhux toħodha kif jaqbel lilek, taqta' biċċa minn hawn u tarmi page minn hemm u nnoħħu skrittura minn hawn u narmu ktieb minn hemm. Le, il-kelma tal-la sħiħa fil-kuntest tagħha. Alla qed jgħid isma' jien uniku, m'hemm ħadd
bħali. Għandek dal-istruzzjonijiet, imxi magħhom biex inti tkun bħali. U nkunu ħaġa waħda, intom fija u jiena fikom. U nkunu poplu uniku, poplu maqtuħ, poplu separat, poplu għaddis għal mulej. Irridu nkunu dawl għal poplu oħra ħbib tiegħi. U aħna diġà nafu x'inhu d-dawl, ġbajna nidulkom, qed nerġgħu nidulkom anke f'dan il-programm, il-kelma tal-Alla hija d-dawl. Meta Jaxua għalilna intom id-dawl ta' din id-dinja, Jaxua kien qed jgħidilna illi issa li aħna rċevejna d-dawl, rċevejna il-kelma tiegħu, nimxu mal-kelma tiegħu, sirna dawl, dak id-dawl issa rridu nadduh il ħadd ieħor, nazzjonijiet oħra, popli oħra, għalhekk aħna rridu nibdew minnek l-ewwel wieħed. Meta inti tirrealizza x'inhu dan id-dawl, tkun trid taddih il ħadd ieħor għax issib verament is-sabiħ tal-kelma tal-Alla. Dawl għal popli l-oħra li m'għandhomx il-kelma. Araw xejn Petru, ħanerġgħu naqraw Petru. L-ewwel ittra ta' Petru, it-tieni kapitlu, vers 9 din id-darba, ħammorru t-tieni kapitlu, vers 9, araw x'qed jgħid Petru. Imma intom ġens maħtur, ġifri għażilkom, xi ħadd għażilkom, Alla għażilna. Intom ġens maħtur, saċerdozju irjali, nazzjon qaddis, poplu li Alla kiseb għalih. X'qed jgħid Petru? Fi ftit kliem? 3 kelmiet? Intom poplu uniku. Intom ġens maħtura żilkom Alla uniċi mawx bħalkom. Intom saċerdozju rjali. M'għandkomx ir-reliġjonijiet banali u folots tad-dinja. Nazzjon qaddis, jiġifieri poplu maqtuħ isseparat għal Alla, poplu li Alla kiseb għalih. Qed jgħidilna l-istess ħaġa qed jerġa' jgħid Petru, qed jerġa' jikkwota t-Torah, iwa qed taraw kif il-predikaturi moderni biss jgħidu lil m'għadniex taħt it-Torah. Petru fit-Testament il-ġdid fil-kitbiet apostoliċi qiegħed jikkwota lil Alla fit-Torah kunu qaddisa għax qaddis jien. U x'inhu l-iskop? Biex inxandu t-tifħir ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-aġeb. Għaliex għax aħna konna fid-dlam. Meta inti ma tafx xi tajt il-kelma tal-Alla, inti miexi fid-dlam. Meta qed ngħid ma tafx xi tajt il-kelma tal-Alla mhux ma tafx il-Bibja tista' tkun tafa l-Bibja ma m'intix tifhem x'hemm miktub. Bħal dawk li jgħidu li m'għadniex taħt il-liġi, bħal dawk li jgħidu li Kristu waqqa l-liġi. Dawk xorta għadhom fid-dlam, għadhom ma ġewx mid-dlam għad-dawl. Inti ssir id-dawl meta timxi fl-istruzzjonijiet ta' Alla. Jekk inti mhux qed timxi fl-istruzzjonijiet tiegħu, inti mixi fid-dlam. Iżajija 55 vers 7. Ħajħalli triqtu il-midneb u l-bniedem il-ħażin femtu. Ħajerġa' lura għand il-mulej u jħen għalih. Iva, mela le, kollha dnibna, sewwa qal Pawlu, kollha dnibna, kollha għażilna li nimxu fit-traqatna, kollha għażilna li namxu kontrarju għal dak li Alla jgħid. Imma hemm bżonn li nwarbu ħsibijietna dak li qed jgħidilna l-profeta Iżajja. Iżajja wieħed mill-ikbar profeti li hemm. Ktieb sabiħ immens meta tistudjah. Profeta kbir ħafna x'qed jgħidilna warbu ħsibijietkom. Warbu l-femiet ħżiena tagħkom. Warbu dak li intom taħsbu meta tgħidu li Jaxua waqqa l-liġi. Warbu għadik mhux tajba. Imxu mal-kelma tal-Alla, aħsbu kif qed jaħseb Alla, mela Alla xi darba mill-liġi biex imbagħad iwaqqagħha. Meta Alla għamel xi ħaġa mela għal dejjem, u l-liġi tiegħu hija dejjem, u din hija miktuba anke fil-Bibja nsibuha, fl-Iskrittura. Il-kelma tal-Alla hija kelma għal dejjem ma tispiċċa qatt, il-bieraħ illum u għada, l-istess fl-ittra tal-Lut. Kitba apostolika fit-Testament il-ġdid, qed jgħid isma' it-Torah kif kienet il-bieraħ hija llum u taqbal dejjem. Ma tinbidilx. Hemm bżonn ħbib tiegħi li nwarbu daw il-ħsibijiet.
hemm bżonn li nilbsu il-moħħ tal-Messija. L-istess xi ħaġa li anke Pawlu jgħidilna din. Jgħidilna ilbsu moħħ Kristu. Biex ikollok moħħ Kristu tittimxi mal-kelma tagħna. U mhux tgħid il-kelma tagħna ma tixtot. Jekk inti qed tgħid li aħna ma tniex taħt il-liġi inti m'għandekx moħħ Kristu. Jekk inti qed tgħid li Jaxua waqqa liġi, inti mhux veru qed tħalli l-Ispirtu Santu jgħallmek xi tgħid, imma qed tgħallem dak it-tagħlim qarrieq li inti qed tiġi mgħallem. Araw id-differenza bejn dak li qed titgħallmu u dak li hemm miktub fil-kelma tal-Alla ħbib tiegħi. Il-kelma tal-Alla ma tinbidel qatt. Teqpa dejjem l-istess. Allura x'irridu nagħmlu biex issa indawru triq. U ma neqpawx naħsbu kif konna naħsbu, ma neqpawx ngħixu kif konna ngħixu, ma neqpawx nitkellmu kif konna nitkellmu, għax il-kredent veru anki l-mod kif jitkellem jibdel meta verament jibda jemmen falla. Tiskanta kultant tisma' Kristjani il-ħmerijiet li tismagħhom jiddiskutu. U tismagħhom jitkellmu li mu l-aqwa tim tal-futbol. Bħal dak li qallu t-tim tal-futbol li żommija u inti jagħti glorja l-Alla. Titkun maqtuħ is-separat, tħares blik raħlejja tippuntax subajk lejja. Titkun maqtuħ, titkun is-separat biex tkun qaddisa l-Alla ma tistax teqpa tissegwi il-ħmiġ, il-qerq tad-dinja, il-ħażen tad-dinja. U x'inhu? Ħafna Kristjani moħħhom għax idoli tila u idoli nieżla bħal dak li qallu l-idoli huma bis-satwa tal-karta peste u tal-injam u l-fidda. Idoli, tim tal-futbol jista' jkun idolu. Tim tal-futbol li inti segwi, illi ma jagħtix glorja lill-Alla. Mhux ħanqogħdu nidħlu x'jiġri f'daw l-affarijiet, tafu daqsi kemm hemm erq fl-sports, tafu daqsi kemm isir ħażen fl-sports, kliem ħażin li tisma' fil-grounds tal-futbol u dak jgħajjar il dak l-ieħor joffendi l-ieħor. Dawn tisma' l-Kristjani jiġġieldu għalihom. Imma saqsi lilek innifsek, inti veru maqtuħ, veru separat, veru mqaddes għal-mulej. Għax jiena ngħidlek li le. Imma mittama. Hemm x'tagħmel, hemm xi ħaġa x'tista' tagħmel, Alla qed jgħid nisma'. Jekk tagħmlu din, nirranġaw kollox. X'irridu nagħmlu? Dak ħanedulkom fil-programm li jmiss. Allum ħanifqu hawn infakkarkom biex mal-min interessat jidħol fil-website tagħna messianicmalta.org jisma' t-tagħlim interessanti li għandna u għal dawk li jixtiequ jisimgħu ħafna iktar minn dan aħna niltaqgħu kull nhar ta' sibt fl-10 ta' filgħodu fil-Aqua Marine Hall fit-Topaz Hotel Buġibba għal min interessat jixtieq jiġi jiltaqa' magħna merħba bikom f'isem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom. Xalom.